50 membru ġdid ingħaqdu mal-Malta Chamber of Construction Management waqt li 60 oħra ingħataw ċertifikat ta' attendenza għal korsijiet ta' taħriġ rikonoxxuti mill-Chartered Institute of Building, korp internazzjonali li jistabbilixxi standards għolin fl-industrija tal-kostruzzjoni. TVM News tkellem mal-perit Brendan Francis Caruana li spjega għalfejn għażel li sieħeb mal-Kamra. Jien personalment dejjem ħobb l-avvanzaj li nifsi in-terms ta' studju u naħseb li din iċ-chamber apparti li tagħmel netwerk eċetera tgħinek developja fuq l-istudju tiegħek u anke way forward għall-karriera kemm bħala perit kif ukoll bħala construction manager. Fid-diskors tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard qal li jinsab fi stadju avvanzat id-diskussjonijiet biex il-qafas legali jirrikonoxxi formalment il-professjoni ta' project manager. Elenka numru ta' riformi għall-standards ogħla fis-settur tal-kostruzzjoni ewlieni fosthom l-introduzzjoni tal-kodiċi tal-bini u l-kostruzzjoni li se jitnieda matul it-3 snin li ġejjin. Il-President tal-Kamra Andrej Kakija spjega li għaddej ix-xogħol flimkien mal-Ministeru biex jiġu aġġornati l-kodiċi u biex il-professjoni ta' project manager tiġi legalment rikonoxxuta. Saħaq li l-edukazzjoni hija fost il-prijoritajiet tal-Kamra. F'dan l-isfond semma l-introduzzjoni tal-ewwel diploma għal management fil-kostruzzjoni. Imma kull ġimagħtejn organizzaw continuous professional developments għax aħna nemmnu li l-membri tagħna mhux iggradwa u għafem, imma jrid ikompli iżomru huwa aġġornat bit-teknoloġiji l-ġodda, bil-prodotti l-ġodda u bil-metodoloġiji l-ġodda. Ġie spjegat li dan il-programm ta' studju offrut mill-Università ta' Malta qed isir bi sħubija mal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni.